Mela jiena meta kont. Issa dan, kikun ikxef jien jew katrew, un eżempju, ma nistgħu, xu. Ma naħsibx li jitele fil-breakfast dak il-ħaġa. Naħseb nżidu. Same, same, imma bla suf. Mela, jiena meta kont għadni l-ITS, tajjeb, kien baqali xar. Funnily enough. Ma kellek daħlet jew kienu bdew? Le, kontadni full. U kien l-ewwel darba li tajtiela. Għax-xalta. Ah, tajtiela kollha. Tajjeb, bil-wan. U ma bdejt nara naqas Trump. Issa kemm tidra li kien nifsek issa tara wraċ se tgħaddi minn. Meta tqaxxara l-ewwel darba tkun ibs. Tajjeb imbagħad tiġi. Imma jiena vera b'choice kienet, għax-xart ukollu, u bdejt nara x'għan jies għax issa kun drajtaw. Allura bdejt intawwal. Daw, ta' urdim. U telat li isa frenza ek, jek. Pinzel. Issa nibbad il-xaħat li kim jajsku għax kapaxi għandi. U ti impressi xari verar i għal isa ek, isa ta' maja. Ma' zomx di, għadejem nispicċa ek, tajjeb. U li bdejt namel umba biex nżom ma' kontin rambilomna ek. Tajjeb, tlieta, tlet troffietek. U kont bitlieta. U kombina jakul, eh? Alla will run. Kini jisu Krust il-Crown ta' Simpsons. Tintin, ġiris majtu bieħ. Dak, ekk, no, eżat.